Il-keliem tal-Oppożizzjoni Justin Xkembri qal li hemm bżonn ta' skejjel aktar inklusivi għax qal li hemm wisq każi ta' nies li qegħdin talbu jmorru lura d-dar mill-iskola għax ma jkunx hemm LSEs. Qal li m'hemmx soft play areas u multi-sensory rooms f'ħafna skejjel fost oħrajn li qal li qed ifisser li l-iskejjel huma imneżżejn mill-aspett tal-inklużjoni. Xkembri qal li din il-problema hija frott in-nuqqas ta' għajnuna u appoġġ lil LSEs li minnu qal li qed ibagħtu nies bl-awtiżmu ADHD. Xkembri qal li tnaqqis ta' dawk li tilqu mill-iskola kmieni jrid ikun ikkunsidrat bir-rata ta' kemm studenti li jkomplu jistudjaw qed jirnexxu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni qal li tluq bikri mill-edukazzjoni niżel għal 9.6% biex Malta kważi laħqet il-medja Ewropea. Innota li Malta kisbet punteġġi ogħla mill-medja fil-matematika u xjenza. Il-Ministru Grima qal ukoll li 30% tal-istudenti Maltin laħqu livell għoli fil-matematika u 34% fix-xjenza. Il-Ministru Grima saħaq li l-investiment fl-ambjent edukattiv huwa kruċjali qal li fl-aħħar snin saru aktar minn 500 proġett fosthom skola sekondarja ġdida fiż-Żejtun, kumpless sportiv u sala ġdida fl-iskola sekondarja ta' Santa Luċija, skola primarja ġdida f'Ħalaxa u oħrajn fl-Imtarfa u Rabat.